Fl-aħħar artiklu fil-blog tiegħu Franco De Bono jwissid il-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex jieqaf jiġi pruħu daqs li kieku qed jagħmel l-imħatri u biex jibda jieħu deċiżjonijiet fl-interess nazzjonali. De Bono jgħid li kieku l-Prim Ministru mhux imdorri jagħmel l-imħatri dwar il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kien imur għal elezzjoni ġenerali f'Marzu li għadda. B'dal mod ma kienx jgħaddi lill-pajjiż minn xhur sħaħ ta' inċertezza u instabilità waqt li ma kienx isib pruħu f'ħafna sitwazzjonijiet imbarazzanti. Franco De Bono jakkuża lill-Prim Ministru li mhux lest jieħu riskju biss jekk ikun jaf li jista' jitlef il-poter. Iżid li kieku Lorenz Gonzi kien serju, isejjaħ elezzjoni ġenerali b'mod immedjat u jkun biss jekk jirbaħ l-elezzjoni li jippreżenta l-budget iktar u iktar għaliex parti minn dan il-budget se jkun amministrat fil-leġislatura ġdida. De Bono jkompli li l-budget li jmiss huwa irrelevanti u ħela ta' żmien. Waqt li jgħid li l-Prim Ministru li jiġi mwissi li qed jirriskja elezzjoni ġenerali lejlet il-miliet, Franco De Bono jakkuża lil Lorenz Gonzi li qed jibqa' jkaxkar saqajh u jħalli l-pajjiż jistenna. Huwa jgħid ukoll li l-ħafna kliem tal-Partit Nazzjonalista dwar bidla huwa biss daħħ fil-wiċċ għaliex il-verità hija li sakemm Richard Kakija Caruana u Austin Gatt ser jibqgħu jikkontrollaw kollox minn wara l-kwinti, ma huwa se jkun hemm l-ebda bidla fil-Partit Nazzjonalista u se jibqgħu jiddettaw kollox huma. De Bono jakkuża lil Richard Kakija Caruana u lil Austin Gatt illi qed jirriċiklaw il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista biex l-aħħar mill-aħħar jibqgħu jżommu l-poter huma.